tumorru imma biex għal-publiku ta'kom, biex nsa fu program, ġew xaw li mank stand of tips għafajt li ħajam. Mela, l-istinnu għamawek, xaw li mank? Ovvijament, hemm varjetà kbira, daw jaħdmu ħafna biċċib l-enerġija u anki kienu jiddefendu għadhom l-istess tradizzjonijiet ta' meta kienu jiddefendu il-kultura tagħhom, ir-re tagħhom, u fil-fatt issa li aħna naraw il-9 inch web, di perikolosa ħafna, għandha 9 inch ta' metal u tagħmel ħafna ħoss. All yours. Nammaġina meta kellhom. Kien kienu jiddefendu ruhom ifhimni f'dawn l-affarijiet, immaġina. Jekk iġi attakkawhom, dawk it-tip ta' affarijiet tista' tiddefendi ruħek anki kontra xar min-nies fl-istess ħin. Di perikoluża ħafna x'anke ddur miegħu u jista'. Anki l-ħaġa qed jagħmel issa jaqmos diffiċli ħafna l-isportivi. Minn taħtu bl-abdominali biex ta' ikollok koordinazzjoni importanti ta' ġismu atleti dawn nies. Wow! Dawk jagħmel minn kollox jagħmlu jagħmlu. Dak li tħallsik il-fit sektori. Perfat li ħajamel, ħajdaħħal l-enerġija kolla, ta' palissa jkun qed iddaħħal l-enerġija f'punt wieħed biss. U ma jħossux iġih, ġifieri kissru ħadik fuq rashom injam, imma palissa ħajdaħħal l-enerġija kollha f'żaqqu. Importanti li ngħidu li dawn huma din affarijiet trenjati ta' ħajtu minn minnu twilet kien magħhom. Ħadd mit-tfal li qed taraw id-dar ara ma tagħmluhomx. Eżatt, lele da' importanti kien magħhom minn dik iż-żgħira ġenetika u hekk jidaħlu ġol konvent u jittrenja biss. Kif qed taraw palissa tiddaħħal l-enerġija x'żaqqu. U għemmi su fazzunek mal-art li ħajamlu bxej, memx blu memx tifsi ta' t-ċekja kem trit, ħajtellaw il-tifel bl-enerġija biss ġuħi. Għara, ħajtaħ il-fazzun ġozaqqu, bl-enerġija jisu jistakjaħ il-ġowa u bat it-tellaw. Għati foka fuq il-parti ta' enerġija. Sabħal palista xie majtu fakki kien kena ġifiri, kena jessi d-dibja tiju. Nisab, għatma kena da' s-excellenti xie bila l-studio, xan. Tifad li s-saxu li jekkeli x-muzika, tada' għatrom li l-suspens għena biex ta' nisab t-nġi għalet jgħamu. Lest, nasib, jaz biex jgħamu. Saħħi nista' jkun molestunkom, jiddaħħal l-aħna enerġija, naqshekk qalet. Diffiċli ħafna biex ittellgħu. 30 kilo b'subajħ, ha? Bil-faċili jekk ma jkunux ikkonċentrati, ġieli t-tifel jaqgħu wkoll jiġifieri. Ovvjament id-dorjien kif jaqgħu wkoll. U daqshekk. Wow! Ma tistax forsi ċekkja jiġifieri biex tagħmel. Ma tistax x'isklu. Ma tantx itkellmu f'Ingliż, ma tista'. Malajr, malajr. Nippruvaw, nippruvaw. Sorry. Your name. What's your name? Sean Hayton. Sean Hayton? You are adorable. Yeah. Well done. Thank you. Thank you. Thank you so much. Thank you. Wow. U l-aħħar ħaġa li għandna xi waqt li tkopru bil-programm għandna 1 minute eżatt. Għanna il-flessibilità tagħhom, daw mhux biss jagħmlu kung fu boxing, Shaolin boxing jagħmlu il-Shaolin. Naħseb fatwa martial arts. Imma spiritwali ħafna huma jagħmlu anke għax siegħet jimmeditaw, da jridu jkunu flessibbli ħafna. Daħjem l-affarijiet. Fakarni wkoll ħafna fil-kapwera, però l-kapwera jtrid dan tal-Brażiljan, dan huwa iktar. Martial arts kollha ġew mill-kalari kwajatu mill-Indja li kienu marru 5,000 sena qabel Kristu. Marru iċ-Ċina, u mbagħad il-kung fu martial arts ħafna martial arts ħarġulhom. Ġew me Shaolin jiġifieri. Issa aħna naraw il-flessibilità tagħhom jiġifieri dawn kredibbli jagħmlu affarijiet. Ara. Ġieli anke biex jistaħbu pereżempju jekk kien hemm xi ħadd għaddejja hekk inkredibbli. Jaħ taraw issa impressjonanti.
Anche lì ricorderemo gli effetti. Bravo. Wow. Come lo sportivo, io vado a sportivo, è molto difficile, ma complesso di far parte, credo. Wow. Jina konnisken u l-festivitet ta' ġa importanti, però laqqas nibdew ma' din l-festivitet. Laqqas nibdew. Jien nexxu jaqbżu ħafna ta' minn nies normali, anke ta' sitt tagħhom itellgħu fejn jridu. Meta nagħmel ma' kuġa tweġġa. Palissa jien xi tinja ħafna. Anke napprezzaw l-fatt li ġew il-pubbliku għax illum għandhom dik konċita ta' ħafna fil-fatt l-ewwel ħaġa li għadna. Għaddej bil-master class naħa l-oħra. Apprezzajna li ġew. Iżam ta' chewing gum, mhix ma' ovvjament mhux kulħadd flessibbli, ma da ħafna jkun imbagħad jintgħażel għall-martial arts tiegħu tal-flessibilità. Dina, anche con questa asina, anche con questa mi spicciavo. Io non la sapevo che faccia palli, ha fatto mai provato da. Che ho avuto l'efficili. Era un sacco, sono tardissimo in concentrazione. E se poi posso resistere di conferma, ho di fatto un difficile a fare. Konċentraw ħafna u jieħdu dak il-ħin biex jikkonċentraw għal dak li jkunu qegħdin jagħmlu. Fukati m-messiġi, dak li jitkellimu hekk qasar żmien. Kienu fid-dinja tagħhom. Affarijiet li anke naraw kull darba. Ovvjament. Però xorta ġifieri, impressjonanti ta' vera. Quasi. Well done, thank you very much, Amy Alcandru. Mela. Ma nafx nistgħu